Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alicia Buġeja Sajd nedit proċess ta' konsultazzjoni wiesa ma' sajjieda Maltin u Għawċin. Il-konsultazzjoni se ssir permezz ta' 43 laqgħa li ser jiġu organizzati bejn 28 ta' Novembru u 16 ta' Mejju li ġej. Lan ta' dawn il-laqgħat ser ikun li titfassal strateġija nazzjonali ġdida għas-settur tas-sajd li tkun tirrifletti r-realtajiet ambjentali, soċjali u ekonomiċi tas-settur. Barra minn dan ser issaħħaħ il-konoxxenza fuq is-sajd fost il-poplu in ġenerali, filwaqt li tesplora l-aħjar mod kif is-settur ser iħajjar aktar żgħażagħ biex jaħdmu fis-settur, mod parallel mal-ħidma li diġà qiegħda ssir fuq livell Ewropew. Is-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajd fakret li s-settur tas-sajd huwa wieħed varjat u multidimensjonali u jinvolvi l-għajxien tal-eluf ta' familji. Is-sajd ifisser il-ħajja ta' kuljum għal ġenerazzjonijiet sħaħ u għalhekk inħass il-bżonn li jinħoloq qafas politiku u legali li jindirizza l-bżonnijiet u xewqat tan-nies ta' esperjenzi u sfondi differenti, kemm dawk fl-immedjat kif ukoll dawk fuq terminu medju fit-tul. Nkunu qegħdin nitkellmu ma' sajda minn diversi portijiet għax fl-aħħar mill-aħħar ir-realtà ta' sajjiet minn Marsa Xlok hija differenti minn ta' sajjiet minn San Pawl il-Baħar. U għaldaqstant b'dan il-mod id-diversità tas-settur ħankunu nistgħu nirriflettu fuq u naraw kif l-aħjar il-liġi tkun iffurmata li tagħmel sens u dan il-mod anke nkomplu nżidu s-sostenibilità tas-settur tas-sajd. Is-Segretarju Parlamentari Buġeja Sajd qalet li permezz ta' viżjoni holistika li tpoġġi lis-sajjied fiċ-ċentru tal-ħidma tagħna, il-Gvern irid jindirizza b'mod ċar u koerrenti l-kwistjonijiet preżenti u futuri bl-aktar mod effikaċi, koerrenti u konsistenti.